Il-konsulenza l-Gvern fil-Gafà offra s-somma ta' bejn 200,000 euro u 300,000 euro biex jixtri s-silenzju tagħna. Dan wara li Gafà kien talabna 2,000 euro u 3,000 euro biex ikunu jistgħu jinħarġulna il-viżas. Hekk qalu numru ta' Libjani li xedu fil-qorti brabta mal-iskandlu tal-viżas mediċi. Gafà dejjem ċaħat li qatt tingħata xi flus u fil-kawża tal-libell li għamel kontra l-editur ta' The Malta Independent on Sunday, David Lindsay, kien qal li ħassu mweġġa meta ġie allegat li ma nħarġux viżas lil tfal Libjani li kienu morda biex jingħataw lil persuni li kienu qed iħallsu il-flus għalihom. Dan il-każ kien qajjem interess kbir tant li kien ġie allegat ukoll li Neville Gafà ipprova jħallas lin-nies biex ma jiġħdux kontrih fil-qorti brabta mal-iskandlu tal-viżas mediċi. Wieħed mill-Libjani xed illi kien iltaqa' miegħu l-isptar fejn Gafà kien introduċa lilu nnifsu bħala aġent tal-Gvern ta' Malta. Għalli Gafà kien talbu s-somma ta' 2,500 euro biex ikun jista' jibqa' Malta. Il-flus suppost kienu għal-viżas biex jitkompla it-trattament mediku. Jien ma ħriġ flus għal il-Libjan, imma kompla jgħid li mill-bqija ta' dawk li kienu ferruti kien hemm min ħallas. Skont dan ix-xhud Gafà kien qalilhom biex jagħmlu kuntatt mal-familja sabiex dawn jibagħtu l-flus. Dan l-iskandlu issa ilu jkaxkar is-snin. Tant illi kien fl-2016 meta l-Gazzetta Sunday Times of Malta żvelat kif uffiċjal f'Position of Trust fil-Ministeru tas-Saħħa kien irċieva ftit anqas minn 38,000 euro b'mod abbużiv meta nħarġu viżas mediċi għal-Libjani li applikaw biex jiġu Malta għal raġunijiet mediċi.